Fil-Kulleġġ Malti għall-Arti, Xjenza u Kultura l-MCAST bħalissa aktar minn 6,000 student u studenta jsegwu kors full-time. Il-mexej laburista Joseph Muscat żar dan il-kulleġġ u ltaqa' ma' wħud mill-istudenti li qed isegwu wieħed mill-156 kors offrut. Fost l-istituti li żar kien hemm dak tal-Electrical Engineering fejn saritlu preżentazzjoni tax-xogħol imwettaq mill-istudenti. Żar ukoll it-taqsima tax-xahar u l-isbuħija kif ukoll il-librerija fejn l-istudenti jkunu qed jaħdmu fuq ix-xogħlijiet tagħhom. Fil-librerija barra kotba u computers b'diversi programmi speċjalizzati wieħed jista' jsib ukoll kollezzjoni ta' ġugarelli għall-istudenti li qed isegwu l-kors fil-kura tat-tfal. Aħna bħala kors qegħdin fuq repairs tal-ajruplani, KEDB 1.1, jiena da fuq mechanical. Insewwu magni u hekk. Qiegħda mal-Air Malta. Ifhem il-ħolma tiegħi minn dejjem kienet naħdem fuq ajruplani. Il-mexxej laburista Joseph Muscat awgura sena akademika mimlija suċċessi lill-istudenti u għalliema kollha f'dan il-kulleġġ. Iddeskriva l-proġett li għaddej bħalissa fl-MCAST bħala proġett pożittiv u ambizzjuż. Qal li jekk il-Partit Laburista jkun fdat bit-tmexxija tal-pajjiż ser jara li l-iżvilupp ikun komplut fl-inqas żmien possibbli. Joseph Muscat tkellem ukoll dwar il-fatt li 36% tal-istudenti f'pajjiżna qed jitilqu kmieni mill-iskola l-ogħla rata fl-Unjoni Ewropea. Huwa saħaq fuq il-ħtieġa li jkun hemm strateġija biex tiġi indirizzata din is-sitwazzjoni.